The Mirror Never Lies, ktib ta' riflessjoni personali sabiex b'mod onest il-bniedem iħares lejn il-mera u jħares fl-isfond lil minn dak li hemm barra. Dan il-ktib miktub mix-Shadow Minister Ivan J. Bartolo ġi preżentat lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fl-ewwel preżentazzjoni uffiċjali li saret ta' dan il-ktib. Ivan J. Bartolo spjega li dan il-ktib huwa intis sabiex wieħed jifhem kemm importanti li jagħti 30 minuta lilu nnifsu sabiex jikber fil-profond, fejn anka permezz ta' ġrajiet personali jispjega li l-ħajja titfek f'kantunieri varji illi trid toħroġ minnhom. Dan il-ktib jista' jservi bħala gwida sabiex wieħed jibda triq tiegħu u jikber personalment. Il-ktib qed jinbiegħ hawn Malta, fir-Renju Unit u anka fl-Istati Uniti. Wara kull kapitlu wieħed jista' jsib QR code li wassal għal website ta' eżerċizzji sabiex dan il-proċess ikun holistiku. Barra minn hekk mal-ktib hemm abbinata wkoll app għal fuq il-mobile. Alex Borg awgura li Shadow Minister Ivan J. Bartolo kull suċċess u rringrazzjah tad-dedikazzjoni tiegħu sabiex iwassal l-importanza li nieħdu ħsieb lilna nfusna.